Malta fakret is-56 sena minn jum l-Indipendenza. Meta b'daqqa ta' pinna mill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, Ġorġ Borg Olivier, Malta saret indipendenti mir-Renju Unit. Din is-sena il-messaġġ mibgħut kien wieħed ta' solidarjetà u ta' ġid indaqs. Iċ-ċelebrazzjoni bdiet fid-disgħa ta' filgħodu meta l-Gwardja tal-Unur u l-banda tal-Forzi Armati ta' Malta telqu minn misraħ il-Ħelsien tul triq ir-Repubblika għal quddiem il-Kon katedral ta' San Ġwann. Hemmhekk waslu l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom il-Prim Ministru ta' Malta Roberta Vela u l-President Ġorġ Vella li nataw is-salut nazzjonali biex wara il-President spezzjona l-Gwardja tal-Unur. Wara fil-Kon katedral ta' San Ġwann ġiet iċċelebrata l-quddiesa pontifikali mill-Arċisqof Charles Xikluna. Waqt l-omelija l-Arċisqof tkellem dwar 7 prinċipji ta' tagħlim soċjali tal-Knisja, fosthom is-solidarjetà biex quddiem il-pandemija tal-COVID-19 pajjiżna ikollu vuċi ċara biex meta jinstab il-vaċċin il-pajjiżi kollha jkollhom sehem minn dak li jkunu pproduċew pajjiżi li forsi huma ħafna ikbar u iżjed sinjuri mill-oħrajn. Iċ-ċelebrazzjonijiet issoktaw fil-Furjana fejn il-Gwardja tal-Unur flimkien mal-banda tal-Forzi Armati imxew minn triq l-assedju l-kbir sal-Monument tal-Indipendenza. Hemmhekk il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni u l-President ta' Malta poġġew bukketti tal-fjuri quddiem il-Monument tal-Indipendenza b'turija ta' rispett. Wara tqejjid tal-bukketti tal-fjuri l-Armata tat Salut Nazzjonali b'21 tiri minn 7 kanuni. It-tiri li bdew jidwu mal-inħawi tax-xara tal-Furjana onaraw il-kisba li l-ġens Malti jagħmel fil-21 ta' Settembru ta' 56 sena ilu. Kisba li fissret il-mument li pajjiżna ħadd tmexxija tiegħu innifsu f'idejh.